Kien hemm żieda fin-numru ta' karti tal-flus tal-ewro foloz li ġew irrappurtati lill-Bank Ċentrali ta' Malta fl-ewwel nofs tal-2019. Dan qalu l-Bank Ċentrali ta' Malta permezz ta' stqarrija fejn qal li l-ammont totali ta' 844 karta tal-flus falsa li ġew irtirati miċ-ċirkolazzjoni kien ola minn dak irtirat fis-sitt xhur ta' qabel Lulju sa Diċembru 2018 u ola wkoll mill-ammont irrappurtat fl-istess perjodu tal-2018 Jannar sa Ġunju. Meta mqabbel mal-att ta' karti tal-ewro ġenwini fiċ-ċirkolazzjoni f'Malta, medja ta' ftit aktar minn 12.16 miljun fl-ewwel sitt xhur tal-2019, il-proporzjon ta' karti tal-flus tal-ewro foloz għadu insinifikanti u baxx ukoll bħala proporzjon tal-ammont totali tal-karti tal-flus foloz maqbuda fiż-żona tal-ewro kollha matul l-istess perjodu li ammonta għal 251,000 karta tal-flus. Konformi mal-iżviluppi fiż-żona tal-ewro, il-karti tal-flus tal-20 u 50 euro jibqgħu l-aktar karti li jiġu falsifikati misjuba lokalment. Flimkien dawn iż-żewġ denominazzjonijiet jammontaw għal 89% tal-flus foloz kollha matul l-ewwel sitt xhur tal-2019. Matul dan il-perjodu, il-proporzjon tal-karta tal-10 euro tesperjenza tnaqqis żgħir. Intant il-bank fakkar lil pubbliku l-karti tal-flus il-ġodda tal-100 u l-200 euro b'karatteristiċi msaħħin tas-sigurtà ġew imnedija fit-28 ta' Mejju 2019. Il-manifatturi tat-tagħmir tal-karti tal-flus ser ikomplu jirċievu sapport mill-Eurosistema fl-adattament tal-magni u t-tagħmir tagħhom għall-awtentikazzjoni għall-karti tal-flus il-ġodda. Jekk it-tagħmir tagħhom għadu ma jistax jaċċetta dawn il-karti tal-flus, l-operaturi jew is-sidien għadhom jikkuntattjaw immedjatament lill-fornituri jew il-manifatturi tagħhom.